Fl-uffiċini ta' Tartent Co fil-Marsa li jiġbor fiħdan u ta' gazzetti antiki Maltin li jmorru lura sal-bidu tas-seklu liħor tħabbar li għall-ewwel darba f'35 sena minn kemm ilu mwaqqaf l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin l-IGM sejħu f'dejh il-Presidenza tal-Federazzjoni Ewropea taċ-Ċentri tal-Istampa. Malta ntażlet għal dan ir-rwol waqt l-aħħar laqgħa tal-Federazzjoni li nżammet f'Santiago de Compostela bil-Presidenza tgħaddi b'mod uffiċjali miċ-Ċentru Internazzjonali tal-Istampa lill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin fil-laqgħa ġenerali annwali tal-Federazzjoni Ewropea taċ-Ċentri tal-Istampa li saret f'Malta. L-IGM ħa f'idejh il-Presidenza għal 12 il-xahar li ġejjin, waqt li bħalissa f'Malta hawn rappreżentanti minn 14 il-ċentru tal-Istampa Ewropej. Il-Federazzjoni Ewropea taċ-Ċentri tal-Istampa twaqfet fl-1989 mill-Press Club de France biex tkattar aktar id-dialogu, il-kollaborazzjoni u l-bdil ta' esperjenza bejn kmamar tal-aħbarijiet u assoċjazzjonijiet internazzjonali tal-ġurnaliżmu u biex jiddefendi il-libertà tal-medja. F'kemtejn l-okkażjoni Matthew Xwire, President tal-IGM, għalli hu ta' onur għal pajjiżna li ntażel bħala sede tal-Federazzjoni u tmexxija tagħha u qal li l-Istitut se jkompli jaħdem għall-bidla fil-qasam ġurnalistiku u għal iżjed rispett lejn il-ġurnalisti u din il-professjoni.